Hemm min lest jidħol fin-nar biex isalva persuna, oħrajn lesti jgħumu f'baħar kiesaħ fl-aqwa ta' Diċembru. Dan fi 17 l-edizzjoni tal-Awma Bris Listrina mtella mit Thomas Smith, edizzjoni li tellet fil-bajja tal-Balluta f'Taslima. Hija awma li għal uħud daħlet sew fil-kalendarju tagħhom, għal oħrajn sfida ġdida. Din hija l-ewwel darba. X'ħajrek tosem? Jien ħobb nagħmel ħafna affarijiet tal-charity, allura għat is-sena mmuru. Di t-tini darba. L-ewwel darba li għamilta kienet xi 3 u 4 snin ilu. Ħaġa nibdew illum il-birthday tiegħi. Xi llum nagħlaq 67 sena. Di t-tieni darba qed nieħu parti. Raba darba. X'ħajrek kull sena wara sena tosem f'din l-isfida? Inħobb il-baħar u hija kawża ġusta. L-ewwel darba li ħanamela X'ħajrek tosem? il-mama u l-papa tiegħi. Min iktar? Il-tiju għax ħajaqbes għalija jaqbes mija, ġejt nibta l-ewwel waħdi. L-edizzjoni ta' din is-sena kisret rekord dan kif ħadu sem 329 qawwiem. L-ikbar persuna fl-età kellha 79 sena u l-iżgħar kellha biss 3 snin. Sem ta' persuni ta' kull età u anke ta' oħrajn li jużaw siġġu tar-roti. L-inklużjoni hija xi ħaġa li esprimit sodisfazzjon tagħha il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka li fetħet l-attività. Wara l-awma l-President Colejro Preka qasmet midalji ta' tifkira lil kull parteċipant. U l-baħar kien kiesaħ xejn. Temperatura isa ta' 18 degrees u sabiħ biex tom ħafna. Imdorin, jiena t-leġimatilu kontanni etnow. Imma l-bahar illum daqxej kem mux passajfu. Sabiħ ħafna. Ifemni, ma kienx kiesaħ essaċ. Imma speċi jiena dejjem kull weekend ninżel il-bahar biex dejjem ma naqtax. Sfida ta' ftit minuti li tissarraf f'sodisfazzjon fost il-parteċipanti. L-aqwa l-iskopu illi nejnu l-ħattijħor minnu fil-bżon u minnu forsi daċċej mux bħalna b'somma.